L-eks segretarju permanenti fih dan il-Ministeru għall-Finanzi Alfred Camilleri sostna li mill-garanziji li tal-Gvern brabta mal-proġett tal-Power Station il-ġdida, l-istess Gvern daħħal ma' 12 miljun euro. Camilleri sostna dan waqt la oħra tal-Kumitat Parlamentari dwar il-kontijiet pubbliċi u li qed jiddiskuti l-kuntratt tal-Electrogas. Camilleri kienet iwieġeb għal mistoqsijiet li sarulu mid-deputati Laburisti fil-Kumitat. Għattifem tajib sur Camilleri li għadda garanziji l-Gvern mux tal-li maħarġ flus, ma tal-li daħħal il-flus. Daħħalna 11 miljun punt li ta' jerba. Ġveri il-pajis għal l-flus minn xaħġa bħalli. 12 miljon. Kważi 12 miljon. Intant Camilleri ġi mistoqsi wkoll dwar intħil politiku brabta mal-ħruġ ta' salvagwardi mill-uffiċċju tiegħu, salvagwardi li kienu jsiru fl-aħjar interess tal-pajjiż f'każ li l-proġetti falli. Camilleri wieġeb fin-negattiv. Kien hemm xi ministru li waqfek milli tipprova tagħmel salvagwardji jew kellha kien hemm xi forma ta' xintħil politiku minn xi ħadd biex inti bħala segretar permanenti tagħmel salvagwardji li kien hemm bżonn?